Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. L-Awtorità l-Użu Responsabbli tal-Kannabis l-ERIC esprimiet it-ħassib tagħha dwar prodotti semisintetiċi magħmulin mill-cannabinoid li huma disponibbli fis-suq Malti. Dawn il-prodotti imsejħa HHC, HXC jew THC mix jistgħu jinxtraw f'affarijiet bħal fjuri, ħaxixa u oġġetti tal-ikel bħal gummies u qed jinbigħu fil-miftuħ f'diversi ħwienet u anke jitwasslu bil-couriers tal-ikel. L-ERIC spjegat li skont iċ-Ċentru Ewropew li jissorvelja d-drogi u l-vizzju tad-droga dawn it-tip ta' prodotti tfaċċaw fis-suq Amerikan lejn l-aħħar tas-sena 2021. Dawn il-prodotti jinbigħu bħala sostitut tal-kannabis u rapporti indikaw li jekk jiġu konsmati f'dożi kbar iħallu ċerti effetti psikoattivi. L-HHC b'mod partikolari mhix ikkontrollata fis-Sistema Internazzjonali tal-Kontroll tad-Drogi u inqas fl-Istati Membri Ewropej. L-Awtorità Maltija enfasizzat li dawn il-prodotti mhumiex regolati bil-liġi Maltija u ma jinstabux b'mod naturali fil-pjanta tal-kannabis. Fil-ġimgħat li ġejjin l-ERIC se twaqqaf kumitat konsultattiv multidixxiplinarju b'membri esperti biex jiddiskutu l-isfidi u s-soluzzjonijiet brabta ma' dawn il-prodotti, anke permezz ta' dialogu ma' pajjiżi Ewropej oħrajn li qed jesperjenzaw l-istess fenomenu. Minkejja dan fid-dawn ta' natura mhux regolata ta' dawn is-sustanzi psikoattivi u anki nuqqas ta' riċerka dwar l-effetti li jħallu, l-awtorità qed twissil il-pubbliku biex ikun konxju ta' dawn il-prodotti u jifhem il-potenzjal ta' riski miżjuda li jġibu magħhom jekk jiġu konsmati.